Wara li issa għaddew is-seba' festi ta' Santa Marija, bosta Maltin ma rritornawx lura lejn ix-xogħol. Dan hekk kif it-tradizzjoni Maltija tax-xalata l-għada tal-festa għadha ħajja ħafna. Il-tradizzjoni toffri skuża oħra biex il-Maltin ikomplu bl-atmosfera ta' festa fuq xi bajja favorita tagħhom, fejn hemm jgħaddu l-ġurnata flimkien. Is-soltu matul il-ġimgħa il-bajjiet Maltin ikunu naqra iktar kwieti, però llum storja kompletament differenti. Ġejna hawnhekk ġewwa l-Armir biex nitkellmu ma' xi ftit nies li sal-bieraħ kienu qegħdin jiċċelebraw il-Festa Santa Marija. Illum però ġew hawnhekk biex jiċċelebraw ix-xalata u jgħaddu ġurnata flimkien il-baħar. Jien minnix li ġejna il-baħar u aħna nħobbuh il-baħar. Nibqgħu illum beħsibna nibqgħu sa x'ħin jidla, issa naraw. Iwa ħadd off jien naħdem għal rasi u biex ngħid ġejna hawnhekk armajna l-gazebo hawnhekk qegħdin hawnhekk għall-kwitt. Ma nagħtux passidju u nieħdu pjaċir bejnietna l-aqwa. Aħna ċelebraw Festa ta' Santa Marija tal-Mosta, kienu ġimgħa tajba ħafna, volli mar sewwa, u s-sajdin hawnhekk niċċelebraw ix-xalata. Għadna għal-kwiet għax hawnhekk vera u sabiħ, hawn baħar sabiħ ukoll jiena u l-mara, kien hawn it-tfal niżlu wkoll għax kienu għax-xogħol. Għattajna sija nagħmlu ġurnata. Relax. Għal din il-ġurnata ma jistax jonqos li l-Maltin jaħsbulu sewa l-ikel u x-xorb, għax kif jista' wieħed jgħaddi ġurnata sabiħa fejn il-baħar jekk ma jkollux biex jimla zaqqu. Ħsibtulu x'naqal l-ikel ukoll illum għax-xalata. Aħna nieklu dejjem dejjem naħsbulu aħna. Sibtulu sew ġifieri. Sebnilu sewwa, u ħadd ma ħajmut bil-ġuħ żgur. Il-mara għamlet il-dawn. Xejn. Ħoss biż-żejt u hekk, illum kelna għandek kif spiċċajt issa u dan. U daqsxejn ħelu hekk. U għadduwa tajjeb. Xi tazzan bejti jew friskun birra. U relax. Ġibna l-ekel u hekk għax aħna ma tantx nieklu. U għalhekk b'xi biċċa ħobż biż-żejt u b'xi fliexkun birra, il-Maltin issoktaw biċ-ċelebrazzjonijiet tal-Festa ta' Santa Marija u bit-temperaturi jibqgħu għolin u għawissu għadu fin-nofs kif ħafna qalu fil-marċi fl-aħħar jiem donnu lil kbir għadu ġej.